Iż-żewġ avviżi legali pubblikati mill-Gvern bħala parti mir-riforma fl-ippjanar huma ntisi biex wieħed ikun jista' jirregola ruħu permezz ta' applikazzjoni li trid tiġi sottomessa minn perit. L-avviżi legali jiddistingwu bejn ir-regolarizzazzjoni ta' żvilupp eżistenti li jaqa' fiż-żona tal-iżvilupp u dak li ma jinsabx fiż-żona tal-iżvilupp. Fiż-żewġ istanzi wieħed irid iħallas miżata ta' €150 biex tiddaħħal l-applikazzjoni, dan filwaqt li l-applikazzjoni tista' tiġi rrifjutata jew aċċettata skont ir-regolamenti imposti mill-istess avviż legali. Fosthom li l-iżvilupp irid ikun integrat mal-bqija tal-karatteristiċi estetiċi fiżiċi, ambjentali, spazjali u kuntestwali u funzjonali tal-art, il-bini u l-ispazji tal-madwar b'enfasi partikolari fuq l-armonija viżiva u l-viċinat tajjeb. Apparti minn hekk wieħed għandu jippreżenta evidenza dokumentata li tikkonferma li l-iżvilupp rispettiv kien diġà sar fl-2016 f'każ ta' żvilupp fiż-żona tal-iżvilupp u fl-1994 f'każ ta' żvilupp il-barra miż-żona ta' żvilupp. Hemm ukoll restrizzjonijiet fejn l-iżvilupp jista' jiġi regolarizzat hekk kif dan m'għandux ikun f'żoni meqjusa ta' importanza xjentifika jew arkeoloġika fost l-oħrajn. L-istess avviżi legali għandhom skeda ta' multi li għandhom jitħallsu f'każ l-applikazzjoni għal regolarizzazzjoni tkun milquha. Ir-rati jiżdiedu skont id-daqs tal-iżvilupp u wara 3 snin se jkunu qegħdin jolew b'5% u wara 5% għal kull sena li tgħaddi. L-avviżi legali jistgħu jiġu aċċessati minn fuq is-sit konsultazzjoni.gov.mt.